xi qabelkom ħalli Sinjuri, nilqawkom għal Shooter il-programm fejn grazzi għalih tkunu informati u tkunu tafu x'qiegħed jiġri ġdid fid-dinja kollha, speċjalment fokus fuq Malta. Fokus. Il-proprjetà mad-dinja kollha qiegħda tola anke Malta. U tiskanta però kemm jinnexxilhom in-nies joħorġu b'soluzzjonijiet. Ir-reżiljenza tal-bniedem xorta waħda illi ġielet tal-bniedem jikkrea din id-dar żgħira illi tista' toqgħod fiha. Tista' toqgħod fiha tista'. Tara kif ħadd poġġiha hekk minn duda jew wieqfa fiha metru isu kubu b'kollox tajjeb, għandu bieba, għandu tieqa, insomma, tista' tgħix. Irnexxielu għandu l-proprjetà tiegħu. U ċ-Ċina, l-art inżammu d-dinja, inkwetati ħafna għaliex il-popolazzjoni qiegħda tixjieq. U anka Malta, għandna problema x'mhux nipproduċu biżżejjed tfal. U vera x'daqat nirraġunata jeb il-bużnanna tiegħi jien kellha 13. Hemmhekk ma kienx hemm television. Imbagħad in-nanna naqset, kellha 5. Daħal it-television. Missieri kellu 2. Television bil-kulur. Mant mintu feħela iż-żmien u jien xejn. Netflix u Pornhub. Imma inti għandek Netflix le? Ija, nixxerjaw l-account ukoll. Pornhub mela. Dik mela, amor. So. Uaj, ma kemm sirt ninsa, il-veru sirt ninsa. Imma naħseb li minn dejjem hekk kont. Għax meta kont żgħira kont ninsa il-basket tal-iskola warajja. U hija daċċuċati kulħadd jagħmilhom. Ija veru, ma vizzju u vizzju ikraħ ngħidlek. Darba kont mort skydiving u għal naqra ma nsejtx nilbes il-paraxut. Uaj, ma x'esaġerazzjoni. Ara, imma l-iktar ħaġa importanti li mhux waħdi ninsajjina ċanka Silvio Xkembri, nesa isem Ramona. Però kuntent li tkun kif qed tissejdu intom Ramona. Ramona tard. U nesija t-tini darba wkoll. Ramona tard. Iva hija fejja. U Elon Musk, kemm jiftaħar li jitla fuq il-spaceship bil-miljuni tiegħu. Ejja ħanaraw dal-Malti tela b'25,000. Daqshekk trid tonfoq biex idaħluk fl-spaceship. U jien kont naħseb li t-taksijoli, Ew bilħaq, smajtu kif qed taqbad l-Amerika? Jien sirt naf min qed taqbadha, ejja ħanaraw. Dora. Gonna girl, baby girl. U daw il-gender reveals il-veru saru komplikati, kreattivi u eżaġerati, U sewwa qalu li fit-tel għandu sejjer li għawdex ikun hemm ħafna traffic, taħar u klaċ. Araw dan xi daħħal. U dak xrajna illum. Ibatuli dak li taraw intom fuq WhatsApp ħan nkun nistgħu nixxerjaw ma'. U rajna, u xrajna t-tara u kol. U l-anzjoniet għana fejnom. Biex ngħidlek issa ma nafx ġara minnhom din il-ġimgħa li naf li Nikol kellu jmur xi turnament tal-biljard. Ħana lesta nagħmlu aħna nagħlqu tajjeb u forsi jirnexxilna naraw Nikol fejjed. Ta' Shooter! Aħna ġejna hawnhekk il-Billiard House. Qegħdin ħafna ċentri tal-anzjanità attiva ta' matul ir-Ruma u 6 differenti. U qed nagħmlu turnament tal-biljardu xejn. Neħles naqra minn Mari. Ejja ħandawwarkom dawra. Kif sejrin? Tajjeb, imma nejb wieħed. Nirbaħ manna l-biljard defettus għandhom il-pockets jitċaqal. Labt inti labt? Lab naqra ma. Kif marna? Mejjel. Kollox immejjel, mela bħali. Irbaħna xi 3 u tlibna 3. U u li tad-dusija. Mort irbaħ li ta' bxejjel. Għaxxammejtom. Għaxxammejtom.
Isma taħdu għastu. ħafna. Taħdu parir l-anzjani l-oħra. Ejwa, Biex mela. jamlu bħalek jak. Mela, lew jimxu jelabu l-sports, jamlu l-sports. Min shooter narawkom għada. Yes! Fil-ħodu. Lelex, fil-ħodu kolli, ma propri fil-ħaxija. Mala flaxeja. Anka ma nafsinar. Għamsomma narakum ċaħbib tagħna.